Aktar minn 500 tifel u tifla li għadhom mhumiex eliġibbli biex jivvutaw iżda huma parteċipanti fil-Kunsill Lokali tat-Tfal ippreżentaw manifest speċjali f'din l-elezzjoni b'132 proposta konkreta fejn qed jitolbu li l-vuċi tagħhom tinstema' f'dan il-proċess demokratiku. Il-manifest ġie ppreżentat f'konferenza stampa organizzata mill-President Emeritu Mary Louise Colejro Preca, fundatriċi u chairperson tal-Fondazzjoni Maltija għal-Benessere fis-soċjetà, flimkien mal-Malta Ken u l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali. Fid-diskors tagħha Colejro Preca enfasizzat l-importanza li t-tfal jingħataw spazju fejn jesprimu irwieħhom u jipparteċipaw b'mod attiv fid-diskussjonijiet li jolqtu il-futur tagħhom u tas-soċjetà. Dan il-manifest u l-proposti tat-tfal huwa sostnut b'riċerka xjentifika. Ġifieri għal kull proposta li hemm ukoll l-evidenza li dak li qed jgħidu tfal żgur li rridu nagħtu kasu għaliex ukoll ġejja mill-evidenza kemm lokali kif ukoll internazzjonali. Colejro Preca rrimarkat ukoll li t-tfal għandhom il-kapaċità jaħsbu b'mod kritiku u jaraw id-dinja minn perspettiva friska, onesta u ċara. Fil-manifest it-tfal resqu diversi proposti favur soċjetà aktar inklusiva, inkluż fl-użu aktar responsabbli tal-midja soċjali. Huma jenfasizzaw ukoll il-bżonn ta' aktar żoni ħodor, investiment fl-enerġija rinnovabbli, għajnuna lill-bidja u protezzjoni akbar tal-annimali u l-ambjent. Il-manifest jindirizza wkoll temi bħas-saħħa mentali, il-komunikazzjoni bejn id-dar u l-iskola, is-sigurtà relatata mal-AI, il-protezzjoni tat-tfal u aktar appoġġ lil dawk vittmi ta' abbuż. Preżenti għall-konferenza kien hemm ukoll id-deputat mexxej Laburista Alex Aġus Saliba li f'kummenti lil One News tenna li hu mill-aktar importanti li tali idejat u proposti jiġu attwati fil-ġejjieni. Allura llum kienet okkażjoni oħra speċjali fejn stajna nisimgħu l-idejat ta' tfal Maltin u Għawċin minn diversi kunsilli lokali u fl-aħħar mill-aħħar kienet opportunità oħra sabiex dawn it-tfal jagħtu prova illi il-ġenerazzjoni ta' tfal u l-ġenerazzjoni żagħżugħa mhijiex biss il-futur imma hija l-preżent ta' dan il-pajjiż. U dak il-messaġġ aħna bħala Partit Laburista ser inkunu qegħdin inkomplu nattwawh fil-manifest elettorali u jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja fil-leġislatura li jmiss.